Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja wara li l-bieraħ iċċelebrajna s-solennità tal-qalb ta' Ġesu tfakkarna fil-qalb bla teba ta' Marija. Hija din l-om tagħna illi fis-safa tagħha ħalliet li l-kelma Alla tidħol fil-ħajja tagħha u wieġbet dejjem iva b'kull mod f'kull ħin għal dak li l-mulej talab minnha. U aħna llum għalhekk qegħdin nitolbu l-interċessjoni tagħha biex hi tallimna wkoll niftħu l-qalb tagħna, nżommuha dejjem safja u nkomplu nilqgħu l-imħabba ta' bina Ġesu għalina li tagħmilna insara dejjem aħjar u persuni li dejjem iridu l-ġid ta' dawk li huma madwarhom. Ejja għalhekk fil-bidu ta' din il-qudiesa nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int ħejjej tamara xirqa lill-Ispirtu Santu fil-qalb tal-Verġni mqazza Marija. Fil-ħniena tiegħek għamel li bit-talb tagħha jistħoqilna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi.
Għaxu libbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni, bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha, bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih. Hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-fuħrija quddiem kollha kemm huma l-ġinus. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi, flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, irtefet rasi fil-mulej, iddieħek fommi bl-edewwa tiegħi, għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek, flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbajn bil-ħobb sinkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara ħafna tfal flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trapp lill-imsejknin u l-fqajjar jerfaw mill-miżbla u jqedhom mal-gbarat biex jirtu it-tron ta' ġieħ. Flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ħinja il-Verġini Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma ta' Alla u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telaw ukoll skont id-drawa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu triq lura. Imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċ-ċewħ fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju, bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jiena konna qegħdin nfittxuk b'qalbna maqsuma. U qalilhom: u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu sabiħ li qrajna fuq Ġesu meta kien tfajjel, meta kien beda jikber ftit, adolescenti 12 sena. Fl-aħħar mill-aħħar rajnieh biex wara li naraw dawn il-viċissitudnijiet ta' Ġesu dak kollu li jagħmel meta tella Ġerusalem, nisimgħu dik il-frażi sabiħa li jagħtina San Luqa fl-aħħar tal-Vanġelu li qrajna llum, u ommu kienet toss f'qalba
dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-qalb ta' Marija bħala post tal-memorja, ma mhux tal-memorja niftakru l-affarijiet biss, dak hemm il-moħħ. Il-moħħ min kollu l-memorja kun tajba min tkun inqas tajba nibdew ninsew l-affarijiet, imma l-moħħ huwa l-post fejn niftakru l-affarijiet. Il-qalb huwa l-post fejn niftakru b'imħabba dwar l-affarijiet, b'sentiment. U għalhekk Marija dawn l-episodji ta' Ġesu li kien għadu żgħir, kien għadu ma bedix il-ħajja pubblika tiegħu, kien għadu sempliċiment tfajjel. Kienet mhux biss tiftakarhom imma tgħożhom f'qalbha, tiftakar fihom b'imħabba. U dan huwa l-eżempju li Marija tixtieq tagħtina llum. Aħna u nagħmlu din it-tifkira li l-Knisja tagħmel lilha tal-qalb safja tagħha. Il-Knisja qiegħda tgħidilna għażbu ftit fuq l-imħabba tagħha kif iddeskrivilna anke il-profeta Iżajja meta jitkellem dwar dak il-poplu, dak il-ġens illi kien privileġġjat għal Alla, illi Alla jieħu ħsiebu, illi iħoss ferħ għalih, illi jlibsu bis-salvazzjoni, bil-ġmiel, bħal marus ikun liebes b'kuruna, bħal marusa tkun imżejna bil-ġawar. Ikollu ġnien li jnibbet il-miżruħ fih, inibbet ġustizzja u foħrija. Alla tant ħabb il-poplu tiegħu u għamel minn kollox biex jagħti post privileġġjat għal poplu tiegħu, għal poplu tal-weda tiegħu li minnu kellu jiġi s-Salvatur. U Marija kienet dik li tissimbolizza bl-aqwa mod l-għoża li Alla kellu mhux biss għall-Iżrael, imma li għandu għalina l-koll. Ma Marija Alla żejjina bil-ġmiel u ta' wkoll l-aqwa doni li seta' jtija biex tkun l-om tal-mulej. U allura ta' bilħaq dak li Marija tosf qalba huwa kif Alla tassew xtaq iħobb il-bniedem u kif jixtieq li l-bniedem iħobb lilu. L-eżempju ta' Marija lek u dina t-tifkira li aħna nagħmlu tal-qalb la teba tagħha għalina għandha tfakkarna dejjem kemm jekk inżommu qalbna ħielsa minn kull ħażen, minn kull tgerfix, mit-taħwit li l-bniedem kapaċi joħloq, aħna jkollna dejjem fina l-imħabba talla illi tgħinna ikollna wkoll il-ferħ li l-mulej jagħti lil kull min iħobb. Ejjew nitolbu lil Marija tinterċedi għalina. Normalment nagħmluha nhar ta' Sibt din il-ħaġa, s-Sibt hija ġurnata li fiha il-Knisja tirriserva talb speċjali lil Marija biex tinterċedi għalina bħala Omm Alla. Imma llum mod speċjali qegħdin ngħidu lil Marija għatina qalb sabiħa, safja, twajba bħal tiegħek. Biex aħna naraw lil persuni l-oħra bl-istess għajnejn, bl-istess imħabba li Alla għandu għalihom. Imħabba mhux interessata, imħabba li ma tfittix l-interess tagħna imma l-interess ta' kulħadd. Ejjew nitolbu lil Marija biex ikollna l-istess ġenerożità li kellha hi fit-tweġibiet tagħna għal dak li l-mulej jitlob minna. Jalla din l-Omm illi tinterċedi għalina, li tħarisna, tkompli tagħtina il-grazzja li jkollna l-ferħ tal-imħabba ta' bina b'mod pur, b'mod sabiħ, kif gawditu u kif ożżitu dejjem hi. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Inresqu it-talbit tagħna lil Alla li fil-qalb bla teba ta' Marija tagħna raġġ ta' dawl u tama fil-mixja tagħna ta' kuljum.
Għalhekk ngħidu tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Verġni Marija tatina li niggustaw il-kelma tiegħek, mulej, ħalli permezz tal-qari u l-meditazzjoni tal-Kotba Mqazza niltaqgħu ma' Kristu u l-imħabba tiegħu lis-salva. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex l-om qaddisa tiegħek tħares lill-umanità minn kull vjolenza u tagħti l-paċi tal-qalb lil kull bniedem li hawn fid-dinja. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Madonna tgħinna nkunu bħala dejjem lesti u disponibbli għal ħtiġijiet ta' ħutna. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex fuq l-eżempju ta' Omna Marija, aħna l-kol inġorru fil-qalb tagħna lil Kristu u nxandruh bħajjitna lil dawk kollha li niltaqgħu magħhom kuljum. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek Marija mimlija bil-grazzja. Mulej Alla tagħna, Int għamilt il-qalb bla teba tal-Verġni Mqazza Marija amara għal-verb tiegħek u post qaddis li fih jammar l-Ispiritu Santu. Għati lilna li nħobbu lilek u lil ħutna b'qalbna kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex ikunu joġbu lilek u jagħtu lilna l-għajnuna ta' tjieba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fil-qima ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fiha,
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, int saqqatna mal-poplu li fdejt għalik għal dejjem. Aħna u niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek. Atina l-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew.
Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smattaltana ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jismattaltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi, Amen. mulej ħniena, Mullej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mullej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina,
faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.